Fl-modi kienu magħrufa bħala il-Labour Offices. Illum huma uffiċini moderni li jaħdmu taħt il-kappa ta' service.gov u jaqdu lin-nies mhux biss f'aspetti ta' sigurtà soċjali iżda f'varjetà ta' servizzi mogħtija mis-servizz pubbliku. Minnhom hawn 25 f'lokalitajiet differenti. Il-ħinijiet tal-ftuħ ivarjaw skont id-domanda għas-servizz f'dak il-post. Xi ċentri jiftħu mit-tnejn sas-sibt u f'ġurnata fost il-ġimgħa wara nofsinhar, waqt li oħrajn jiftħu 3 darbiet jew 4 darbiet fil-ġimgħa b'darba minnhom wara nofsinhar ukoll. Iċ-ċentru ta' Ħallija huwa wieħed minn 2 li ġew rinnovati s-sena l-oħra. Il-kap eżekuttiv ta' Service.gov, Massimo Vella, spjega li l-programm ta' rinnovar taċ-ċentri jaħseb għal titjib fil-faċilitajiet u s-servizzi offruti b'ambjent aktar privat lill klient u l-introduzzjoni ta' teknoloġiji ġodda. Numru tal-biljett 200 2 u 20. Jekk jogħġbok jipproċedi lejn il-mejda bin-numru 3. Apparti li żżomm l-ordni u s-servizz mogħti lin nies aktar organizzat, din is-sistema tgħin jitkejlu l-livelli ta' effiċjenza fis-servizz u biex ikunu magħrufa x-xejriet f'kull ċentru. Allura jekk naraw li ċentru reġjonali tibgħat eżempju għandek Tarkjus, inżidu ġurnata fost il-ġimgħa u bil-maqlub. Is-Sur Vella qal li hemm servizzi li jingħataw b'mod personali permezz ta' booking minn qabel. Żittijiet l-investiment diġitali qed isir ukoll f'sistemi interattivi fuq bażi ta' 24 siegħa kuljum bħal chatbot. Dejjem però inżommu f'moħħna li hemm każijiet sensittivi, każijiet komplessi li nies ikollhom bżonn ukoll li jiltaqgħu ma' l-aġenti tagħna b'mod dirett. Fuq nett tal-lista ta' servizzi li għalihom jirrikorru n-nies f'dawn iċ-ċentri hemm dawk relatati mas-sigurtà soċjali u t-taxxa, speċjalment għajnuna biex timtela l-formula tat-taxxa. Fl-aħħar sentejn sar investiment ta' aktar minn €1,000,000 biex ġew rinnovati 5 ċentri ta' Service.gov ta' Ħallija, il-Mellieħa, il-Mosta, l-Imsida u San Pawl il-Baħar. Is-Sur Vella ħabbar li dan il-programm ta' tisbieħ u titjib tal-faċilitajiet fiċ-ċentri se jissok ta' din is-sena. Rinnovar li ħajsir ħasabbar u raħa ġdid fejn hemmhekk ħajkun ġi ċentri ta' livello li ħafna wkoll li ovvjament jiġu wkoll allinjati mal-proċessi li qed nagħmlu għaċ-ċentri reġjonali. Hemmhekk ħanoqtu 45,000 persuna. Għal rinnovar ta' dawn iż-żewġ ċentri hemm maħsub investiment ta' €700,000.